Quddiem l-uffiċjal reviżur il-Maġistrat Kefan Azzopardi, il-Partit Laburista ġie mċaħħad milli jintervjeni fil-kawżi li fetaħ il-Partit Nazzjonalista fejn jidħol biex nies li jmorru jgħixu f'post ta' akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi ma jivvutawx fl-istess lokalità. Fil-qorti l-avukat u President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tart qalet li saret taf li l-uffiċjal reviżur ċaħad it-talba li l-Partit Laburista jintervjeni dwar dawn il-kawżi mill-Parlament meta d-Deputat Nazzjonalista Kerol Aquilina li hu l-avukat tal-Partit Nazzjonalista f'dawn il-proċeduri ara id-digrit fil-Parlament. Dr. Tart saħqet li ma kienitx notifikata bid-digrit minkejja li kienet ili għamlet ir-rikors biex tintervjeni. F'dan il-mument l-uffiċjal reviżur qal li jaf li ma kienitx notifikata għax ma setux isibu id-dettalji tagħha, iżda l-avukat Ramona Tart wieġbet li żgur l-aktar post ovvju li setet tiġi notifikata fih u ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Sanittant, wara li qara l-istess deċiżjoni li qara jiem ilu Kerol Aquilina fil-Parlament, l-uffiċjal reviżur ġie informat minn Dr. Tart, rappreżentata mill-avukati Pawlu Lija u Ryan Ellul li kienet se tappella minn dan id-digrit u għalhekk qed titlob is-sospensjoni tal-proċeduri. L-avukat Tart saħqet li se tappella anke peress li żewġ uffiċjali reviżuri oħrajn, il-Maġistrati Gabriella Vella u Donatella Frendo Dimek, kienu laqgħu it-talba biex il-Partit Laburista jintervjeni. L-uffiċjal reviżur Kefan Azzopardi għalli skoltu m'hemmx dritt ta' appell mid-deċiżjoni tiegħu u għalhekk ma kien se jissospendi l-proċeduri. L-avukat Tart saħqet li b'dan il-mod jekk se jitkomplew il-proċeduri, il-Partit Laburista se jiġi ippreġudikat. Filwaqt li l-avukat Pawlu Lija saħaq li b'dak li jagħmel l-uffiċjal reviżur iddeċida hu stess l-appell ukoll li ma kienx fil-poter tiegħu li jagħmel. Sanittant il-Partit Laburista issottometta l-appell mid-deċiżjoni tal-uffiċjal reviżur Kefan Azzopardi li ddeċieda li ma jilqax it-talba tal-Partit Laburista li jintervjeni.